Permezz ta' din il-mozzjoni l-oppożizzjoni qiegħda tħares l-interessi tal-konsumaturi, ċirkustanzi fejn il-poplu qed jiffaċċja żiediet fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, fil-prezz tal-gass u dak tal-fjuwil. L-oppożizzjoni ippreżentat din il-mozzjoni biex il-poplu jingħata benefiċċju li jkopri dawn iż-żiediet. Il-Ministru kien qal li huwa għandu l soċjali u se jħossib li jagħti benefiċċji, u mbagħad rajna li fir-realtà ma tax benefiċċji xejn, anzi illi bħala Prim Ministru ħa żieda ta' 600 euro fil-ġimgħa, imma dak ma nsihomx, imma l-poplu Malti Waċċi nsih. U aħna qed nisiġu illi għandu jingħata benefiċċju il-poplu Malti Waċċi. Il-mozzjoni titlob lill-Awtorità Maltija Riżorsi tippubblika r-rapporti kollha tagħha bil-figuri u s-sorsi sabiex approvat żiediet fil-prezz tal-gass kemm ta' issa u dawk li kellna fil-passat. Fl-istess waqt l-awtorità għandha tirrevedi l-mekkaniżmu li tuża biex fil-waqt li tkun ġusta mal-operaturi tiddefendi l-interessi tal-konsumaturi. L-oppożizzjoni fil-mozzjoni qed titlob ukoll li jibdew diskussjonijiet biex tiddaħħal stabilità fil-prezz tal-gass. Oppożizzjoni mhux biss qed tissejjaħ id-demonstrazzjoni biex nuru l-għadab tagħna, imma wkoll qed nitolbu rimedji billi ressaqna din il-mozzjoni llum bħala oppożizzjoni fejn qed nitolbu l-Parlament ikun hemm kumitat magħżul bi 3 membri biex naslu għas-soluzzjonijiet fi żmien 3 xhur mill-ħatta ta' dal-kumitat magħżul. Il-mozzjoni ġiet ippreżentata mill-web tal-Grupp Parlamentari Joe Mizzi, akkumpanjat mill-Aġent Mexxej Laburista Anġlu Farrugia u l-kelliem għall-utilitajiet Marlin Pulicino.